u strajt li proċe. Iva, nana, ġibt lek il-pastart, il-tursin. Tak, xinu kemmu ikra? Da, mela mux mantilejn tal-kantuniera, mux? Nana, nissa kon ġejlaw bil-karotza minn fejadejt, u għantan ki tonnu kol. Minn fejadejt, xrajt, u għesħu. Xton ta' zejtu? Titta u di. Xton ta' zejt, għalli? Mara vera, jibellaw lek kollox li lek. Għajja, mux tajjeb. Ta' xikru, għalla, isma hija. Għaxġina. Tuħa l-kafe, xefej sejra għaddi. Għarra hi, daħħal li di. Tik xġini. U daħħal li jaw. Għaxġina. Inti għetaj li daħ, inti għadek għet tiktib il-numri. U daħħal ti għak u kol fil-konti. Na, suppost għandek. Għarrajt, għaxġina provajt li lek, nibat lek, biex t-mur t-ixtrili. U s-bicċajt nġempil lek umbat, kelli naħli l-flus, u biex nġempil, biex nkelmek biex t-mur t-ixtrili. Xanara, xaw, xmaw, xaw. Ġitni naħse fil-xtirja, ġitni daqs kem kellimtek. Sorry, għad ma għafek sekonda, ma inti għawek tibt. Pala kontakt, isimni, jien mur ixrili il-pastart, ek jisibni jien. Jena jien. Dak il-messagġ li provajt nibat. Messagġ? Nan, taf kem li nalmi għaffajt, u tal-lim tafna fajt iktar komplikati minn di, kem id-daħħal kontakt, u kellek il-kontakt għasse fassartom xie għamil xie factory reset jen bil-fors, xamil. Factory reset, għaxe xie xrettajt. Insa, għari, ħanajli. Għara, kif id-daħħal il-kontekst. Għalli inti meta ħajkollok xħat forsin tkun fil-pjazza u xħat jgħidlek ċempilli memżon toqgħodu fiċċu biċċa karta għandek da. Ta' jissejvja kollox. Mela, l-ewwel, qafas fuq daw isek għad tagħmel telefonat. Daħħar in-numru li inti trid tissejvja, nagħmlu numru hekk, mur f'kontekst u għamel plus. U hawnhekk fejn jgħidlek name mhux jien mur ixtri l-pastart, imma il-persuna li għandu dak in-numru. Jien mur ixtri l-pastart, għax kienet, tlibat lek il-messaġġ. Issa, meta tiġi biex tlibat messaġġ kull ma nek tagħmel, tafas fuq il-buttuna tal-messaġġi. Tagħmel fittex lili fil-kontakt, alright. Jiġifieri ħadd tibda tfittex ismi, meta ssib ismi jien, da jien mur ixtri l-pastart issa ħassru. Tagħmel jien, tikteb il-messaġġ, tkun taf li qed tikteb messaġġ għax jgħidlek enter message u hemmhekk qed tikteb il-messaġġ, mbagħad send. Ma nan taf kemm għallimtek affarijiet iktar komplikati minn da. Ħani prova nagħmilha jien ta' Grace, ħan daħlu jien. Daħlu jien ta' Grace. Għandna ma tit imur nibda ntajjar jew mhux għassajjar bihom dawk. Tajbin ta' tursin u hekk. Lo. Daw x'għan għamlu? Ħalli fejdi, għara daħħalli daħmur nsajjar jien. Basta trid titgħallem nan, trid tibda biex titgħallem.